Potenzjal ta' riżors uman illi għandna f'dal pajjiż mhuwiex qed joħroġ to the full. Marlin Farrugia twildet iż-Żurrieq fl-24 ta' Lulju 1966, it-tieni fost tliet aħwa. Attendiet l-iskola primarja taż-Żurrieq u wara l-iskola sekondarja tal-Qrendi u Marija Assunta ġewwa l-Ħamru. Ta' 16-il sena bdiet tistudja il-kors ta' dentistrija fl-Università ta' Malta. Igradwat fl-1987. Illum Marlin tipprattika l-professjoni tagħha fis-settur privat minħaż żebbuġ, is-siġġiewi u ż-żurrieq. Godfrey, Marlin fil-pubbliku fil-privat, l-istess persuna tkun differenti? Le m'hemmx dubju hija l-istess persuna, qabel xejn Marlin hija omm, hija xi ħaġa li toż ħafna. Ħaġa jitħobb il-professjoni tagħha ħafna, hija persuna dedikata ħafna, tagħti ħafna fil-professjoni. It-tielet ħaġa Marlin hija politiku wkoll u politiku li juru fehmtu b'mod miftuħ mingħajr ħabbi u li tifhem in-nies u n-nies jifhmuha. Marlin hija persuna ta' ċertu integrità, għandha stima għolja mhux biss min-nies tal-familja tagħha, imma anke minn kull min jafa anka fil-distrett jew anka madwar Malta nifisha. Hija persuna li tagħti ħafna u għal daqstant hemm ċertu rikonoxximent anka min-nies. Sintendi minħa tiegħi fejn tħabbat il-qalb jiġru r-riġlejn. U sintendi hija l-iktar persuna għażiża li nqa' tkellef ħajti. Ma Marlin fuq kollox hija dik il-persuna li taf fejn inti magħha. U mhux tal-jekk, tal-hija persuna li hija gburija ħafna pajjiża u gburija bil-kultura li joffri dan il-pajjiż. Kull fejn dorna madwar id-dinja kollha, flimkien meta sifirna, qalba dejjem tħabbad lura biex tirritorna Malta. U Malta għandha dik ir-rabta mhux biss ta' ċertu identità marbuta magħha, ma għandha dik ir-rabta li Malta għalija hija l-ġawra li jisiba biss f'pajjiżna. Marlin, fiftit kliem, kif tirrakontana l-ħajja politika tiegħek? Naħseb il-ħajja politika tiegħi bdiet qabel ma twilit. L-ewwel esperjenza ta' politika tiegħi meta kelli 5 snin, meta l-Labour ħal gvern f'1971, u kien hemm ħabib ta' missier jismu Kristinu minn Rabat, inselli għalih, li għallieni. U għel ġol l-infa, kulla kena ħames li, dik niftakarna ċar daqs il-kristal. U niftakarna noħorġu mbagħad mal-ġenituri tiegħi bil-karozza, kina duke mixija missieri kellu bokka bjar ma najdel. Dak iż-żmien. Biex niċċelebraw din ir-rebħa tal-Labour, kena bandilizar dik l-arma sabiħa li kena u konna vera ħadna gost. Żejt bit-tajjeb mela. Dik dik l-ewwel recollection li kelli. U mbagħad għandi recollection soħra mbagħad li konna morru meetings, kont żgħira ħafna u kont għalija l-meeting kien ifisser. Jien imqabda mad-dublet tombi. U ħafna nies kollha fuqi għax tinħares il-fuq, nies sara, u però mbagħad hemm dik il-vuċi li konna nisimgħu. Dak iż-żmien kien hemm dik il-vuċi għaddejja ta' Mintoff li ovvjament ma kellhom missieri kif kien turet jitkellem Mintoff jiftħulu jekk ma kunux il-meeting għax dal-meeting u għadna nisimgħu fuq it-televiżjon. Kun ħadd toħorġ tal-televiżjoni hekk. Dawk huma l-ewwel esperjenzi politiċi tiegħi, imma mbagħad aħna minħabba li konna. Tziju kien dejjem inbodi tajba minn tof 16-il sena. Ommi kienet segretarja tal-lokalità. Konna l-vaganzi qatgħu nagħmlu l-fjuri għal karrijiet li konna nagħmlu fl-ewwel ta' Mejju. Ġi konna dejjem involved very closely fil-politika. U bdejt, apparti milli tisma' dak iż-żmien tkun tifel, aħna konna f'kultura fejn it-tfal jisimgħu huma fit li xejn jitkellmu, mhux bħallum illum it-tfal jgħidulek mill-ewwel. Differenti. Ma bħed iktar ma bdejt nisma' u nitgħallem eċetera u bdejt nipprova naqra kollox. U wasal iż-żmien li nibda nieħu l-istent tiegħi politika u kont inħoss fin-1987 illi kien hemm żmien fejn il-pajjiż kellu bżonn bidla minkejja l-ġid kollu
li kien għamel il-Partit Laburista fil-Gvern għax kien introdotta kien avventuros u kuraġġuż biżejjed biex idaħħal ċertu miżuri bħal l-edukazzjoni b'xejn, bħal iskema student ħaddiem u ħafna oħrajn. Però saħħa b'xejn. Kien hemm ħafna miżuri li kien ħatajbi, però kont inħoss illi kien wasal iż-żmien illi biex dawn is-sistemi illi daħħal il-Partit Laburista jiġu mirquma kif suppost u jagħtu riżultat meħtieġ, kien hemm bżonn illi l-Partit Laburista joqgħod daqsxejn fl-Oppożizzjoni. Jara l-affarijiet tiegħu, jirraġġa' l-affarijiet tiegħu u jkun hemm partit ieħor dak iż-żmien kien imexxu minn Fenekadami kont immunissima u kien jappellali u l-ewwel vot tiegħi ma ħadux il-Libel, ħadu l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt jiena wkoll kont kunsilliera mal-Partit Nazzjonista fuq ħażeb mhux fejn tajt eletta u kont ikkontestajt fin-98 ukoll meta kien hemm l-ixu tal-Unjoni Ewropea. Jiena bħala twemmin tiegħi huwa li għandu jkun hemm tqassim tal-ġid komuni li aħna l-valuri tagħna għandu jkun hemm paċi fl-Ewropa, paċi mhux biss paċi finanzjaru, ma paċi anke fiżiku. Però kont inħoss l-Unjoni Ewropea seta tkun il-mezz illi biha l-pajjiżi Ewropej jassiguraw paċi all-rounder, mhux paċi finanzjarju biss, mhux paċi ekonomiku biss, imma li ma jrax ikun hemm gwerra. Dan ewwel waħda qasit il-waħda. Rejn kont inħoss illi post Malta kellu jkun fl-Unjoni Ewropea u jiena votajt iva għall-Unjoni Ewropea. U dak iż-żmien l-Partit Laburista kien ħasten differenti jiena ma stajx inkun parti mill-Partit Laburista b'qalb tqila għax kont mejta biex inkun parti mill-movement illi kien diġà beda jinħema ftit ftit. Għadda żmien ukoll jiena l-Partit Nazzjonalista bdejt naraħ jitbiet malajr minn dawk il-wedi li kien għamel, kien wetta miżuri illi taw il-front, però mbagħad beda jimxi ħafna aktar l-LMI, beda jingħalaq fit innifsu fil-fatt qed naraw riżultati ta' brisk movement towards the right illum il-ġurnata fejn għandek l-oligarkija li tmexxi imma mhux in-nies eletti demokratikament min-nies. Ma allura meta l-Partit Laburista ġie l-lajn u aċċetta nkun politika barranija tagħna li nkunu parti sħiħa fl-Unjoni Ewropea, jiena mbagħad kien se jaħli għal-frezzant permezz ta' ġew mifsud u jiena aċċettajt li nagħti l-kontribut tiegħi fil-Partit Laburista and I never looked back. Ovvjament il-viżjoni tagħna bħala pajjiż anke bħala membri sħaħ fl-Unjoni Ewropea hija ferm iżbaħ u ferm aħjar minn dak li rnexxu li wettaq il-Partit Nazzjonista fil-Gvern. U allura nħoss li bħala Partit Laburista għandna l-kapaċità, għandna r-riżorsi anke umani fejn aħna dak li ġie mwiet lill-poplu bil-Partit Nazzjonista f'dak iż-żminijiet li għadu ma twettax, nsi ħafna mill-wedi li għamlu mhux tal-wet u għamlu tal jagħmlu l-kontra, aħna mhux biss inwettqu dawk, imma inkomplu nibnu fuq dak it-tajjeb li sar, nineutralizzaw il-ħażin li sar għaliex id-diviżjoni politika u l-violenza psikoloġika politika li kien għadu l-aħħar snin għalija kienet xi ħaġa li tagħmel jistmerra f'poplu Malti fejn aħna ż-żewġu għal xulxin u l-ħadd f'għandi mħaltin, ħaġa li m'għandix ħun. U allura nemmen il-liva fil-movement laburista ta' Joseph Muscat aħna nistgħu nagħmlu ferm u ferm ġid għall-familji Maltin Mawġin. Marlin hija mara simpatika ħafna u għandha n-nies f'qalba. Inti taħseb li din il-personalità tagħha tagħmel differenza fil-politika? Naħseb m'hemmx dubju li tip ta' personalità tagħmel differenza. In-nies ikunu miġbudin lej persuna li taf tintegra magħhom, li taf tifhimhom, li tkompli magħhom u mhux hekk biss taf tinżel għal-livell tagħhom. Marlin, minkejja il-professjoni tagħha, minkejja ħidmieta, dejjem żamm dak il-livell tagħha ta' tfulita, dik it-tip ta' familja li iddur ma' kulħadd u tkompli ma' kulħadd. Ma toqgħodx it-qis jekkux il-persuna. Dak huwa hi. Marlin, għalik hija faċli biex tirrelata ma' n-nies. Faċli ħafna xi nattifa ta' ġewwa tal-bliq. Ġewwa tal-bliq, bela ħrajtlek dar. Jien kont naqra mqarba xi nagħmel fustanija, tinsiex il-fustanin. Dejjem imqarbi. Allura ħafna mill-ħin kont qatta ma' missieri x'ommi kont qabbiżiera. Missieri kien joħodni l-banda, t-teatrin, il-każini, kull fejn imur kont immur. Dejjem imħabta mela. Kont nieħu pjaċir u l-band kollox, kull fejn kien imur missieri, kien hemm Marlin. U missieri kien bniedem. Maħbub ħafna u jekk m'għallimni xejn. Għallimni l-aqwa ħaġa, kif nagħmilha man-nies. Kulħadd kien iħobbu u kien iħobb għal kulħadd, il-kulħadd mingħajr forsa xejn naturali. U dik il-missier m'għandix kliem biex nirringrazzjah biżejjed għax fil-ħajja ikollok xi kollok materjali. Jekk inti ma tkunx komdu man-nies huma tal-livell huma